Kulħadd mat-tomb kif tad-disgħu nofs il-delegant tal-Partit Laburista flimkien mal-pubbliku in ġenerali ippakjaw is-sala taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista għall-aħħar sessjoni matul din il-Konferenza Ġenerali Annwali bit-tema Malta ta' għada. Malta ta' għada li dwarha tkellem magħna il-Prim Ministru u mexxej Laburista Dr. Joseph Muscat. Diskors partikolari dwar Żagħżugħ li beda jitkellem kif jiddejjaq li n-nies joqogħdu jħarsu leh meta jkollu l-electric car tiegħu u jkun qed jiċċarġja għal jaħsbuha xi UFO minn x'imkien. U li dik jixtieq li tkun in-normalità u dik għalija hija inspirational ħafna li qed tirrakkonta xi ħaġa mill-ħajja ta' kuljum u tgħid kif tixtieq tbiddel il-pajjiż il-bidla huwa fl-aħħar mill-aħħar. Is-sens li għadna u li għamilna bħala partitu bħala moviment. Kemm kont kontent, ma ngħidx sorpriż, ma kontent il-fatt li naħseb li hija l-ewwel darba fl-istorja tal-Partit Laburista u naħseb anke fl-istorja ta' partit politiku f'pajjiżna f'elezzjoni ta' eżekuttiv nazzjonali li huwa organu importanti ħafna ta' dan il-partit, il-maġġoranza tal-kandidati eletti huma nisa. Allura l-maġġoranza tal-membri tal-eżekuttiv nazzjonali tal-Partit Laburista dawk eletti mill-konferenza huma nisa. Dik hija sinifikanti. Hija breakthrough sinifikanti li qed tagħti sinjal, qed tagħti sinjal il-Partit Laburista. Delegati tiegħu rispettivament jekk mhux nisa jew irġiel qed jifhmu l-messaġġ ta' iktar bżonn ta' parteċipazzjoni femminili u mhux just paying lip service, imma qed jivvutaw. Qed jivvutaw għal dawn il-bidliet. Mill-ġdid, il-bidla hija sens li għalija qegħdin hemmhekk. Matul is-sessjoni plenarja saru numru ta' diskorsi fosthom dawk tal-membri parlamentari. Diskorsi li ġew fit-tmiemhom bid-diskors tal-Prim Ministru Dr. Joseph Muscat. Li matul id-diskors tiegħu tkellem dwar il-bidliet storiċi li għamel il-Partit Laburista fil-Gvern u dwar il-bidliet li għad iridu jsiru biex Malta ta' għada tkun aqwa minn Malta tal-lum. Biex tikteb l-istorja li tkun mal-bidla meta din tkun qed isseħħ taħdem għalija biex isseħħ. Aħsbu ftit. Dik il-koppja tipika f'pajjiżna li għamlu ftit snin għarajjes, qed jagħmlu sagrifiċċji biex jixtru fejn joqogħdu u fl-aħħar jaslu biex iż-żewġ. Jibdew jaħsbu għall-familja, jaħdmu tnejn, jirsistu biex jħallsu l-lon, nies normali. Imdawrin bi ħbieb tal-istess età li wkoll bdew il-familja tagħhom. Huma forsi kellhom jistennew ftit aktar biex iż-żewġu għaliex ma kellhomx biżejjed flus. Joħolmu ħajja sempliċi ta' familja modesta, ta' familja normali f'pajjiżna, b'xi kapriċċ li mmulaw, li kollhom it-tfal, li mbagħad ikunu jistgħu jagħtuhom l-aqwa trobbija li jistgħu. U jibdew jaħsbuha tfal. Jgħaddu xhur, mbagħad jgħaddu snin. Jaraw it-tfal tal-ħbieb tagħhom jibdew jitfarfru. Iżda huma jkunu għadhom waħedhom. Forsi jibdew javitawhom il-ħbieb ukoll. Meta jiltaqgħu ma tal-familja dejjem ikun hemm xi ħadd xi ruħ tajba bla intenzjoni ħażina. Anzi bl-intenzjoni t-tajba kollha tad-dinja. Li jgħidulhom intom meta ħadibdew taħsbulu. Huma jħarsu l-isfel u jilbsu d-bissima sfurzata. Jgħidulhom għatfadal żmien, m'għandniex għaġla, iżda mbagħad imorru d-dar u jikbu waħedhom. Jikbu weġġa' li dawk l-aktar iffortunati jkunu jistgħu jaqsmuha ma' ftit nies magħhudhom. Iżda ħafna minnhom ma jkunu jistgħu jaqsmuha ma' ħadd. Dawn in-nies qegħdin jibatu fostna fis-silenzju. Jien qiegħed hemm għal dawn in-nies.
jien irrid il-bidla għal dawn in-nies. Aħna l-leħen ta' dawn l-eluf ta' familji. Ma nistax naqbel ma min jgħid li x-xewqa li inti kollok it-tfalija egoizmu. Jew min m'għandux tfal għandu jieħu paċenzja s-sinjal li ma ħaqqux li kollu. Jekk hemm imqar ċans wieħed li jkollna familja oħra f'pajjiżna, jien se nkun hemm biex inwettaq il-bidla li permezz tagħha dan issir lealtà. Il-ħeġġa li ħassej din il-ġimgħa meta rajt żgħażagħ waħda wara l-oħra, wieħed wara l-ieħor, tilejn jitkellmu biex jgħidulna mhux jiftakru dwar il-passat, iżda kif iridu jgħixu il-futur, dik il-ħeġġa hija indeskrivibbli. Żgħażagħ li ħut minnhom tkellmu għall-ewwel darba, ngħid għalija rajthom għall-ewwel darba, jgħidulna fejn jaraw li jistgħu jkunu jaħdmu, x'ambjent iridu jgħixu fih, li l-karozza elettrika tagħhom trid issir xi ħaġa ta' kuljum u mhux xi eċċezzjoni. Kif jaraw li l-egwaljanza tfadlilha biex tinkiseb. F'għajnejhom kollha rajt l-aċċ tal-bidla. L-istess aċċ li wassal għal kisbiet storiċi f'pajjiżna. L-istess ħsieb li qed jwassalna biex nibblu s-soċjetà tagħna bħalissa. Dan huwa l-aċċ tal-bidla li jinsaffihom ukoll. Anzi, ngħid jien, huma l-aktar ġenerazzjoni ta' dan il-moviment li qatt rajt fihom dan l-aċċ għall-bidla. Dan huma żgħażagħ li ngħidilhom li dan huwa l-uniku moviment fejn dak li jħolmu huma jistgħu iwettqoh għall-Malta tagħna. L-entużjażmu li ġabet il-Konferenza Ġenerali Annwali tal-Partit se jkompli jiżdied din id-darba fi Pjazza Tritoni fil-Belt Valletta għal Mass Meeting tal-ewwel ta' Mejju. Mass meeting li għalih il-pubbliku se jkun qed jattendi biħġaru. Biex nagħtu l-ikbar support il-kbir Prim Ministru tagħna li ġiebna ħafna l-qudiem u għad irid jiġibna iżjed il-qudiem. L-għonek biex nisapportja ħafna ħafna lil Joseph, nirringrazzjah tal-ġid kollu li għamel tal-bidliet li ma jieqaf qatt u li qatt ma kellna Prim Ministru bħalu. Għaliex inħoss li dak il-proġett li nbena 10 snin ilu għandna nkompluh għal mijiet ta' snin oħra, mhux 10, mijiet għaliex qed ngħidlek. Jiena dik il-liġi li qed jgħaddi s-setra IVF, familjari tiegħi qatt ma setgħu jiggwadenjaw għadhom illum jibku għaliex għadhom bl-tfal. Nħoss li għandi iva nagħti lill-familji kollha dak l-opportun li ġej il-qudiem. Ħoss li għandi mmur fl-ewwel ta' Mejju għax bħala żgħażagħ dak il-movement li dejjem mexa warajna il-Prim Ministru Joseph Muscat. Dejjem tagħna importanza fil-pajjiż u dejjem kien il-vuċi tagħna. Ħammur nagħti merħba kbira lill-Prim Ministru ta' Malta, Joseph Muscat. Ah, ħafna xogħol li jagħu. U biex nagħtu l-appoġġ il-Prim Ministru għax għandi l-appoġġ ma' ħafna nies fuq Facebook jiena biex ma jħallinix nofstri ikompli fej beda. Tal-ġid li qiegħed jagħmel għal-Malta u għal-Maltin u għall-Lawċin kollha. Mass meeting li fi klieb il-Prim Ministru Dr. Joseph Muscat se jkun qed jiċċelebra l-kisbiet li għamel Gvern Laburista kif ukoll se jkun qed juri l-għaqda li teżisti f'pajjiżna. L-ewwel ta' Mejju hija festa kbira għalina bħala Partit Laburista, bħala Movement Soċjalista Demokratiku madwar id-dinja. Aħna li għandna sabiħ u nieħu pjaċir li għalina din mhijiex okkażjoni ta' protesta kontra l-qgħad, protesta x'maux xogħol. Mija okkażjoni niċċelebraw l-inqas rata ta' qgħad li qatt kellna f'pajjiżna u s-selna nagħmluha pratikament tal-erba' snin fuq xulxin. Li kull darba niċċelebraw li l-inqas darba f'pajjiżna li kellna qgħad. Ma kull sena irna xilna niksru r-rekord tas-sena ta' qabel. Allura hija xi ħaġa tajba ħafna. U din hija s-serenità li ħankun qed ninġabru biha sabiex niċċelebra. B'dan kien l-aħħar aġġornament tagħna. Ningrazzjawkom talli matul din il-ġimgħa segwejtu kull aġġornament li għamilna miċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Niltaqgħu fi Pjazza Tritoni.